Għas-summit ta' bejn il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u l-pajjiżi Afrikani li se jsir f'Malta aktar tard din is-sena, il-Gvern qed jaħdem biex ikunu mistiedna l-mexxejja tal-pajjiżi Afrikani minn fejn ġej l-influss tal-immigranti. Tkellem dwar dan il-Ministru l-Affarijiet Barranin George Vella fl-aħħar laqgħa mis-sessjonijiet ta' Gvern li jisma'. Se nippruvaw li nlaqgħu il-pajjiż tal-Afrika ma tal-Unjoni Ewropea, ħankun ċar, mhux se nistednuhom kollha tal-Afrika, ovvjament South Africa, Botswana, Zambia, ma jidħlux fl-istorja kollha, ħanippruvaw li nieħdu minn Sub-Saharan Afrika, West Africa, u mbagħad il-pajjiżi li ngħidulhom aħna tal-proċess ta' Rabat process u Khartoum process. Dak huma żewġ proċessi li qegħdin jinvolvu l-pajjiżi li fihom hemm fluss migratorju li huwa definit. Il-proċess Rabat jirreferi għall-immigrazzjoni li ssir min-naħa tal-Marok, fil-waqt li l-proċess Khartoum jirreferi għall-immigrazzjoni mis-Somalja, l-Eritrea u s-Sirja. Il-Ministru Vella fakkar kif l-implementazzjoni tal-politika tal-immigrazzjoni li faslet l-Unjoni Ewropea tiddependi minn deċiżjonijiet ta' istituzzjonijiet internazzjonali. Il-Ministru tkellem dwar avveniment kbir ieħor, il-laqgħa tal-mexxija tal-gvernijiet tal-pajjiżi tal-Commonwealth. Vella spjega li se tkun opportunità biex il-pajjiżi fih dan il-grupp jeliminaw id-differenzi u jitkellmu dwar is-suġġetti li jaqduhom fosthom it-tibdil fil-klima. Ma naqsitx ir-referenza sitwazzjoni fil-Libja. Saħaq li l-Gvern qed josserva mill-qrib is-sitwazzjoni fil-waqt li l-priorità tibqa' dik li jkun hemm ftehim bejn il-Libjani. Fisser kif is-sitwazzjoni hija waħda delikata u qal li l-Gvern Malti qed ikun kawt biex ikunu l-Libjani stess li jiddeterminaw il-futur tagħhom. Sqar li bl-inizjattiva tal-Mibgħut Speċjali tan-Nazzjonijiet Magħquda Bernardino Leon, id-differenzi bejn iż-żewġ fazzjonijiet Libjani taffew xi ftit, tant li issa iħarsu iżjed lejn element ta' sigurtà li terġa' tqum fuq saqajja l-ekonomija Libjana u li l-poplu Libjan ikun fil-paċi. Il-Ministru Vera refera wkoll għal laqgħat kontinwi ma' konsli u ambaxxaturi bilha li jkun hemm iżjed ftehim bilaterali u jissaħħu ir-relazzjonijiet ma' pajjiżi oħra.